Il-Gvern rebaħ il-każ kontra l-kumpanija li kienet qed tokkupa Rinella Film Facilities. Dan hekk kif is-sentenza kienet ikkonfermata fi stadju ta' appell. Gvern preċedenti kien għażel lil din il-kumpanija biex tieħu ħsieb dawn il-faċilitajiet iżda din il-kumpanija ma onoratx il-kuntratt. Il-faċilitajiet tħallew f'telqa u kawża hekk intilef ħafna negozju fix-xena tal-industrija tal-films. Issa l-Gvern se jieħu lura dawn il-faċilitajiet kif spjega il-Ministru Manuel Malija. L-operatur li kellu l-faċilità ta' Rinella kien ilu ma jħallas snin għaċ-ċens, finalment il-Gvern ħa azzjoni għamel din il-kawża u llum hemm sentenza fejn id-Dipartiment tal-Artijiet reġa' lura din il-faċilità. Din hija opportunità oħra biex jissaħħaħ il-prodott offrut lil produtturi tal-films. Ovvjament bil-faċilità lura ta' Rinella, il-Gvern ovvjament huwa biħsibu li jagħmel minn dan il-post belt tal-industrija tal-film se wieħed isib is-servizzi kollha li produzzjoni ikollha bżonn. Dan l-aħħar żvilupp kompla jimla b'kuraġġ lil dawk li jaħdmu fis-settur. Dan anke fid-dawl ta' numru ta' produzzjonijiet li se jkunu nħadmu f'pajjiżna din is-sena. F'din l-aħħar sena, pereżempju fil-preżent, hemm 3 produzzjonijiet Amerikani ta' films kbar li qegħdin isiru. Din is-sena l-probabilità li jkollna bejn 12 u 15 il-produzzjoni għaddejjin.